roads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Uti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem bid-dija tal-glorja li tajt il-Kristu ibnek. U bid-dawl tal-Ispiritu Santu li sawwabt fuqna. Għatina li bis-saħħa ta' donek kbir aħna nitwettqu fir-rabta tagħna miegħek u nikbru fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalem, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien weġibthom li r-Rumani mhumiex mdorrijin jibagħtu għal mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jinħatt posti fit-tribunal u bagħad inġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużawh kienu hemm, iżda ma ġibu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalem u hemm isir ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtaħħa l-Imperatur Awgustu. Jiena għalhekk ordnajt li nżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesri.
Il-kelma tal-mulej. irroddu ħajr il-Alla. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma l-smawiet il-fuq mill-art, hekk hi kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm nbiegħed il-vant mill-punent, hekk u jbiegħed minna ħtijietna. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u salt nagħtu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordnijiet tiegħu. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. L-Ispirtu Santu jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu wara li kielu xi ħaġa Ġesu qal li xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu ira il-ħrif tiegħi. Saqsi ħattini darba, xmum bin Ġwanni tħobbni int? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih x'mum bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassaf seta' qalb għax staqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu mulej inti taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien se jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu is-sokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Hemm dettall sabiħ f'din l-istorja ftit qabel din is-silta li qrajna skont San Ġwan. Illa li hawnhekk Ġesu qiegħed fil-Baħar tal-Galilija meta der lilhom wara li qam mill-mewt lilhom id-dixxipli tiegħu u wara li qalilhom għax ma kienu qabdu ħut xejn, kien qalilhom jitfgħu x-xibka naħa tal-lemin u qabdu ħafna ħut u mbagħad ġew u sabu li Ġesu hemmhekk fix-xatt jistennihom. U l-Evanġelju jgħid hemmhekk kien hemm faħam jaqbad bil-ħut fuqu. Interessanti li l-unika darba fejn jissemma qabel fl-Evanġelju il-faħam jaqbad kien waqt il-passjoni ta' Ġesu meta ir-rakkont jgħid illi l-ases u l-qaddejja qabdu il-faħam min-nar għax kien il-bart għadu hemmhekk u Pietru marħdejn dan in-nar jaqbad biex jisħon, biex
għalmenu taffi il-bart. U kien hemmhekk, kien propju hemmhekk illi Pietru ċaħat lil Ġesu 3 darbiet. U hawnhekk illi kif rajna fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jisaqsih 3 darbiet, tħobbni int aktar minn dawn? U Pietru iwieġbu kull darba mulej, inti taf li nħobbok. Araw kif Ġesu qed meta jidher lil Pietru issa irxost Ġesu rxost wara l-esperjenza kara tal-passjoni, lil Pietru ma jgħidlux x'għamilt hemmhekk. Inti fallejt għax ċħadtni. Ma jgħidlux hekk, ma jgħidux bir-rabja, imma jagħtih l-opportunità lil Pietru biex ifieq mill-iżbal li kien għamel meta ċaħat lil Ġesu. Biex ifieq minn din il-ferita illi kellu f'qalbu. U għalhekk fil-passjoni rajna li mal-ewwel kien induna Pietru u l-Evanġelju jgħid beda jibki biki taqsim il-qalb. U hawnhekk ħassafsa ta' qalb meta Ġesu saqsiet 3 darbiet, imma kien il-mod kif Ġesu lilu jfejqu minn dak li kien għadda billi għal 3 darbiet jistqar iva mulej inti taf li nħobbok. Kemm hi sabiħa din l-istorja hawnhekk, din il-ġrajja, kemm turina il-qalb ta' Ġesu illi lil Pietru kien fdaħ missjoni importanti ħafna li jkun il-blata li fuqha jibni knisja tiegħu, u meta ċaħdu issa mhux iwarbu fil-ġenb imma jerġa' jagħtih l-opportunità billi jfejqu mill-ferita tiegħu, jaħfirlu u jagħtih din il-missjoni hekk importanti. Illa li Ġesu hawnhekk imbagħad mhux biss jgħidlu kollox sew, grazzi li tħobbni, imma jagħtih il-missjoni, jgħidlu ira il-ħref tiegħi, ira n-naġġ tiegħi. Qed jurih Ġesu li jerġa' jafdah mill-ġdid b'din il-missjoni. Minkejja dak li għamel fil-passjoni, minkejja ċaħda. Jerġa' jafdah b'missjoni jekk importanti li jira il-poplu bħala raj tal-Knisja. Sabiħa ħafna din il-ġrajja turina kemm huwa importanti anki aħna nifhmu illi il-ħidma tagħna u b'xi mod aħna wkoll msejħin biex nieħdu sehem din il-ħidma tal-Knisja, l-ewwel nett trid tkun ħierġa mill-imħabba. Għalhekk Ġesu qabel ma qallu x'jagħmel saqsiha 3 darbiet. Aħna kull ħidma tagħna bħala Knisja għandha toħroġ qabel xejn mill-imħabba tagħna lejn Ġesu. Hija din l-imħabba li għandha tmexxina. Hija din li għandha tgħinna biex imbagħad naqdu tassew nkunu ta' servizz għan-nies. Ma Ġesu jgħid ħaġa wkoll importanti ħafna għalina l-koll li nieħdu sehem f'din il-ħidma tal-Knisja. Meta lil Pietru jgħidlu ira in-naġġ tiegħi. Qed jurih illi l-ħidma tiegħu fost in-nies ma tagħmilx imbagħad lin-nies ta' Pietru jew ta' xi ħadd, imma jibqgħu ta' Ġesu. Fil-ħidma tagħna aħna ngħinu lin-nies nkunu ta' servizz għalihom
imuma ta' Ġesu mhux tagħna, ma jsirux ma nkunux aħna illi qisna da nieħdu possess tan-nies. Ma n-nies jibqgħu ta' Ġesu. U għalhekk ngħinuhom u nagħtuhom servizz kif għallimna Ġesu u kif xtaq minna Ġesu. Hawnhekk Ġesu fl-aħħar isemmilu bliema mewta kien ser jagħti glorja lil Alla. Illa għaliex kif nafu Pietru imbagħad baqa' jgħix b'fedeltà din il-missjoni sal-aħħar. Dan li stqara hawnhekk inti taf li nħobbok mexxih sal-aħħar ta' ħajtu b'fedeltà sħiħa. U dan nitolbu l-mulej illum, nitolbuh li aħna lkoll narfu ngħixu din l-imħabba kbira leħ u ngħidulu minkejja n-nuqqasijiet u d-djufijiet tagħna biex hu jfejjaqna minnhom ngħidulu mulej inti taf li nħobbok. Ejni biex ngħix din l-imħabba issa b'servizz lejn l-oħrajn kif għallimtna u rejtna inti u b'fedeltà sal-aħħar. Nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x'għandha l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatina l-grazzja mulej li f'kull ħidma tagħna aħna nkunu mmexxijin mill-imħabba lejk li mbagħad nixuha b'servizz lejn l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied. Nitolbu mod speċjali għal-vittmi f'Gaza, tant tfal, nisa, anzjani, familji sħaħ li huma vittmi innoċenti bħalissa. Tolbu ħafna lihom u għal vittmi fl-Ukrajina wkoll u f'diversi postijiet oħra li forsi ma nisimgħux bihom. Nitolbu għadda kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu biex aħna narfu dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem u lej il-qaħħom fih danek waqt il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li l-Ispirtu Santu bil-miġja tiegħu isaffi l-femiet tagħna biex l-offerta li qegħdin nagħmlulek tkun toġbok bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom, u miegħek ukoll. nerfaw lubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżu ħaj l-mulej alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej mis-sir Addis alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet wara li nnifsu biddel id-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda jtennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nobiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmi tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw
lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tnaddafna u titmana bis-sagramenti tiegħek. Għatina li dan l-ikel qaddis li ħadna iwassanna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Nofru dan il-Rożarju llum għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneralwih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-dubitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina li tikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenera u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tieni mis-seru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum waffrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħanna u Ġesu għafrinna dobitna ħarista minna tal-infern u ġenera u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum waffrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpierek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għafrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna tobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب إذ أهلسنا من الداني آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu, għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan at-turuframent lil Ġesu fratt imbierek ta' ġuftijek. Oħanina, opija u ħelwa Verġin Marija. Skont il-femma tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات علينا لا تدخلنيش في تجريب إذ أهلسنا من الداني آمين. Slima lik Marija bi grazza memlija murejmija kim berkinti fossin nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا من ذنبين إسا في الساعة الموتانا آمين. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم آمين. Għatihom u lej il-mistriħ ta' dejjem, الدول تديم يدليلهم jistriħu ma fil-paċi. آمين. Mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ismana, كريستو اسمعنا Kristu il-qattal btana, كريستو القتال بتاعنا Missir Eternalla, هنا لينا Ibn Alla li fdejt id-dinja, هنا لينا Spirtu qaddis Alla, هنا لينا Trinita qaddis Alla wieħed, هنا لينا imqazza Marija, اطلب علينا imqazza Alla, اطلب علينا imqazza xebba ta' اطلب xbejbiet, علينا ta' Kristu, اطلب علينا il-Knisja, اطلب علينا tal-ħnina, اطلب علينا tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا muxebba, اطلب علينا it-tama, اطلب علينا liżjed safja, اطلب علينا liżjed nadifa, اطلب علينا bla teba,
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlussin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li l-kan lafdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduġa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddes Ġusepp ikun missira lejna wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Ġusepp Parus Kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.